nomi è Lumaldar Pohara Maria Baca e Silco Cathedral ta' San Juan, ħana rġan nitkellmu ma' Cynthia de Giorgio, il-kuratur tal-Co-Cathedral, illum ħan nitkellmu dwar il-Kappella ta' Aragon. Cynthia, x'informazzjoni tina fuq il-Kappella ta' Aragon bħala s-sinifikat tagħha u l-importanza għalfejn ġiet magħmula din il-Kappella? Il-Kappella ta' Aragon hija waħda mill-iktar kappelli interessanti li hawn. L-ewwel net kienet waħda mill-ewwel kappelli li ġiet dekorata fl-istil barokk fis-seklu 17. U bdiet mill-offerta li kien għamel Deradan. Ftit qabel ma sar Gran Mastru għaxu kien minn l-erja ta' kien jagħmel parti mill-lingwa ta' Aragon. Infatti l-inskrizzjoni tajt li fl-1658 Deradan ta' għamel donazzjoni ta' ammont ta' flus biex tiġi dekorata il-kappella tal-lingwa tiegħu. Jiġifieri kienet waħda mill-ewwel kappelli li ġiet iddekorata. Nafu illi hu kien il-Gran Mastru li kien beda il-preparazzjoniet biex jiġi Mattia preti f'Malta u dan huwa l-importanza ta' Aragon u Deradan. Għax kien għamil kuntatt mal-ambasċatur li kien hemm Napli u saqsih kif seta' jagħmel biex jisib artist biex jagħmlu kwadru ta' San Franġisk, għax San Franġisk kien Ġiżwita u kien missjonarju minn Navarre, ġifieri mill-reġjon fejn kien jiġi l-Gran Mastru Deradan innifsu. U dan il-bniedem, dan il-kuntatt li kellu f'Napli, kien qabbad il-Mattia Preti biex jagħmlu dan il-kwadru. U hekk bdiet l-istorja ta' Mattia Preti mal-Konkatedral. Il-pittura tal-artal li tirripreżenta San George li kien il-padrun tal-kavalieri ta' Aragona u għamel ukoll inkwatru ieħor tal-isqof Sant Firminius għax kien il-isqof ta' Palloma li kien jagħmel parti minn Navarre. Ġifier dawn iż-żewġ kwadri għandhom x'jaqsmu mal-Gran Mastru direttament. Hawnhekk ukoll insibu erba' monumenti ta' Gran Mastri importanti mill-ordni. Hawnhekk hemm il-monument ta' Gran Mastru Deradan, ovvjament, għax kien minn Aragon, u hemm il-monumenti tal-żewġ Gran Mastri Cotoner, Gran Mastru Raffael u Nicholas Cotoner li matul ir-renju tagħhom ġiet iddekorat il-kompletament tal-Knisja. Nafu li mbagħad wara li jagħmel dawn il-kwadri Mattia Preti ġie mqabbad biex iddekora l-volta. Ukoll hemm il-monument tal-Gran Mastru Perellos li rajnih li kien ta' donazzjoni tal-arazzi lill-Knisja. Il-monumenti hawnhekk huma speċifikament tal-perjodu li kien l-iktar in voga il-barokk u huma diskrittivi ħafna u għandhom ħafna simboli li għandhom x'jaqsmu mal-rol militari tal-Gran Mastri u anka tal-espressjoni dekorattiva li kienet tant in voga dak iż-żmien fil-barokk. Ma nafx tista' forsi tina xi informazzjoni dwar id-dettall tal-monumenti, forsi xi simbolizmu li tista' tgħidilna dwar il-monumenti. Fil-monument ta' Cotoner insibu li l-bast tiegħu u ndurat bid-deb u huwa wkoll imlibbes il-libsa tal-battalja biex u juri illi u kien eroj u kavalier militari ta' religjon biex jipproteġi ir-reliġjon. Ħdejh hemm ħafna armi li wkoll rid juri li hu qabel kollox kien soldat
biex jipproteġi il-fidi, kienet ħaġa importanti ħafna għal-Grandmastri. Mbagħad taħt insibu żewġ figuri, żewġ skjavi, waħda li tirrepreżenta l-Afrika u l-oħra li tirrepreżenta l-Asja. U dawn is-simboli biex juru illi l-ordni ġabet l-Ewropa suprem fuq dawn iż-żewġ kontinenti importanti u kbar. Interessanti ħafna, grazzi ħafna Cynthia. Minna ħatijaj illum daqshekk jiena nerġa' niltaqa' magħkom darb'oħra. Ciao ciao. Kienet għajna mija jillu Marja Bakir fil-Co-Cathedral ta' San Juan għall-intervista oħra dwar dan il-Co-Cathedral. Illum qegħdin fil-Kappella ta' Sagramenti Malta se niġġorru ntaqgħu ma' Cynthia de Giorgio li hija l-kuratur tal-Co-Cathedral biex jittina xi daqsxejn informazzjoni dwar din il-kappella. Mela Cynthia, ħanibda bil-instaqsik l-ewwel mistoqsija. Fejn qiegħda sitwata din il-kappella fil-Co-Cathedral u x'inhu l-importanza tagħha bħala kappella fil-Co-Cathedral? Il-kappella hija waħda mill-ewwel kappelli li hemm ħdejn l-artal fuq in-naħa tal-Xellug. Illum hija magħrufa bħala l-kappella tas-Sagrament, però dak ma kienx l-isem tagħha oriġinali għax fi żmien il-Kavalieri kienet magħrufa bħala l-kappella tal-Verġni ta' Fil-Ermos. Il-ordni kellhom fil-possess tagħhom ikona tal-Madonna ta' Fil-Ermos li ġabuha magħhom minn Rodi. Huma kienu jisuha bħala ikona mirakuluża. Il-Kavalieri kellhom devozzjoni kbira li l-Verġni. U meta tlestiet il-bini tal-Knisja, l-ewwel ħaġa li għamlu sabu kappella u dedikawa lill-Verġni. U fiha qiegħdu l-ikona tal-Madonna ta' Fil-Ermos. Qabel ma kienu jmorru għal xi battalja, il-Kavalieri kienu jintaqgħu hawnhekk u kienu jitolbu lill-Madonna ta' Fil-Ermos biex tgħinhom biex jirbħu l-battalja. Wara l-battalja, jekk kienu jkunu rebbieħa, kienu jerġgħu jiġu hawnhekk f'din il-kappella biex jituha ringrazzjament. Jiġifieri qed nista' qed nipprova nfissirlek devozzjoni kbira li kellhom il-Kavalieri, kellhom devozzjoni għall-Verġni Marija naħseb iktar milli kellhom għal San Juan innifsu. Ukoll kienu jituha ċ-ċwievet ta' dawk il-fortizzi li kienu jirbħu. Pereżempju għaw il-ċwievet tal-fortizza ta' Passeva u ta' Maometta u anka tal-forti ta' Lepanto, tal-battalja ta' Lepanto. Kienu jirrepreżentawhom lila ġifieri. Kienu jippreżentawha iva bħala ringrazzjament. Kienu jqisuha bħala ikona verament merikoluża. Ma kienux jmorru għall-battalja qabel ma jitolbu għall-intervenzjoni tagħha. Fl-1576 kien diġà hawn ktieb tal-indulġenzi. Jiġifieri kważi laqas kienet spiċċa l-bini, għax nafu li San Juan spiċċa l-bini spiċċa fl-1577. Kienet ukoll l-ewwel kappella li bdiet tirċievi dekorazzjoni rikka li kien tal-istil barokk fis-seklu 17. Infatti fl-1645 il-Grandmastru ta' dak iż-żmien li kien il-Grandmastru de Aragon kien diġà beda jaħseb biex il-prospettiva tal-artal jiksija bl-irħam u kien ġab perit minn Firenze biex jagħmel id-disinn tal-artal u kienu ġabu l-irħam minn Messina u ġabu l-irħam Rosa li huwa irħam rari.
il-komplament ta' dekorazzjoni mbagħad saret iktar tard fil-seklu 17 u l-donatur, il-benefactor tagħha kien il-prior ta' Messina, il-kavalier Balbiano li huwa anka midfun hawnhekk fil-kappella. Xi ħaġa unika li għandha dil-kappella wkoll li l-kupla hija skulturata, però kull section huwa differenti mill-ieħor għax jirrippreżentaw it-titli kollha tal-Verġni li nsibu fil-litanija tal-Verġni meta ngħidu r-Rosario. Immaġin anka bħala restawr, kien hemm bżonn li jsir xi tip ta' restawr fil-kappella dan l-aħħar jew xi. Infatti il-kappella bħal kumplament tal-Knisja sofrit ħafna mit-tnixxija tal-ilma tax-xita li daħal mill-saqaf u anke mill-umdità li titla' mill-art. Kienet skulturata u indurata bid-deb. U ħafna minn dan id-deb kien intilef jew kien bil-modija ta' żmien tant kien maħmuġ bil-mugrufun tax-xema illi ħafna mill-iskultura kienet mogħtija. Ġiet irrestawrata fl-2008 u damet iktar minn 8 xhur biex ġiet irrestawrata kompletament. Feature oħra li għandha dil-kappella li ma nsibux fil-kappelli oħrajn huwa il-kanċell li huwa rajna li huwa tal-fidda. Dan huwa kollu tal-fidda pur u kien rigal ta' żewġ kavalliri li kollaboraw bejniethom il-kavallier Guarena u l-kavallier De La Salle biex joffru din il-grada tal-fidda lill-Madonna. Grazzi ħafna talli kont magħna Cynthia llum, irġgħajt tajtna informazzjoni interessanti fuq il-Co-Cathedral. Minnaħa tiegħi llum daqshekk jiena niltaqa' magħkom darba oħra għal intervista oħra. Ciao ciao. Niltaqgħu miegħi llum Maria Bakker għal darba oħra l-intervista oħra fil-Co-Cathedral ta' San Juan ma' Cynthia de Giorgio li hija l-kuratur tal-Co-Cathedral. Illum qegħdin ħannitkellmu fuq it-tapestries li bil-Malti ngħidulhom arazzi kont ta' tgħidli. Mela bħala naqra mistoqsija ġenerali, kemm insibu arazzi fil-Co-Cathedral ta' San Juan u xi rrappreżentaw bħala l-arazzi, x'inhu s-sinifikat tagħhom? Din il-kollezzjoni ta' arazzi fiha 29 biċċa. U huma magħrufin bħala l-akbar kollezzjoni ta' arazzi li hawn fid-dinja. Waslu Malta fil-bidu tas-seklu 18, eżatti f-1702, u kienu l-rigal tal-Gran Mastru Ramon Perelios meta ġielet Gran Mastru. Ġielet fil-1697 u probabbli kien diġà programmat biex jagħti dan il-rigal. Dak iż-żmien kienet użanza fil-fatt kienu obbligati li l-Gran Mastru meta jiġi elett jagħti dak li kienu jgħidulu ġojja, ġifieri rigal speċifiku għal San Juan. U dawna ġew ordinati mill-parti li llum tagħmel parti mill-Belġium li kienu jgħidula Flanders. Il-Flemish tapestries huma magħrufin għal finezza tal dan it-tip ta' weaving.
Mela, tista tgħidilna daqsxejn is-sett ta' arazzi fi xi jikkonsisti eżattament iktar fid-dettall? Aha, l-arazzi huma maqsumin f'ġiex parti, hemm il-parti tal-arazzi l-kbar li fihom 7 metri by 6 meters, jiġifieri huma tista' timmaġina kemm huma kbar. U kienu magħmulin biex jiddendlu fin-nava. Fil-knisja. Kienu jiġifieri jgħattu in-nava kollha. Il-kbar kienu jiddendlu quddiem il-kappelli u d-dojoq kienu jiddendlu quddiem il-pilastri. Issa kienu jiddendlu 7 fuq naħa waħda u 7 fuq naħa l-oħra u l-dojoq bejnietom. U kienu jikkonsistu l-14 il-kbar maqsumin, 7 jgħidu l-istorja ta' Kristu, l-iktar xeni importanti mill-ħajja ta' Kristu, u 7 l-oħra huma li jgħidu l-om the triumphs tal-Knisja Katolika, per eżempju il-trionf tal-Ewkaristija, il-trionf tal-Knisja u episodi oħrajn li kienu importanti marbutin mal-Knisja Katolika. Mbagħad l-arazzi id-dojo jirrepreżentaw l-apostli u hemm ukoll ġbija ta' Kristu u l-Verġni Marija. U bħala l-artist li d-disinjom kien hemm wieħed partikolari jew kienu artisti differenti ġifieri? Dak iż-żmien fil-Flanders fej kienu jsiru daw l-arazzi kien hemm artisti magħrufin li kienu jippreparaw li jgħidulhom cartoons, speċi ta' drawings apposta biex jiġu imniżġin dawn l-arazzi fuqhom. U l-arazzi li jew San Juan huma kollha magħmulin mill-drawings, mill-cartoons ta' Peter Paul Rubens li huwa artist magħruf kbir tal-seklu 17 u 18. Wieħed li huwa magħmul fuq id-disinn ta' Nicholas Poussin li huwa wkoll artist magħruf ħafna tal-seklu 17. Mbagħad hemm il-ġbija tal-Grammastru li jgħidu id-disinn sar minn Mattia Preti. Ninsabu qiddim waħda mill-arazzi li qed li hija waħda mill-iktar importanti Cynthia. It-tila xi naqra informazzjoni dettall dwar x'qed jirrappreżentaw l-affarijiet li hemm fuq l-arazz, fuq dan l-arazz partikolari. Dak iż-żmien meta saru daw l-arazzi kien is-seklu 17 il-bidu tas-seklu 18. Dak huwa l-perjodu li ngħidulu fl-arti huwa l-High Baroque. Fej simbolizmu kellu rol importanti għax bil-blajnuna ta' simboli tkun tista' tgħid l-istorja u tagħti l-messaġġ li tkun tixtieq. Dan l-arazz id-disinn jirrippreżenta t-trijonf tal-Knisja u huwa suġġett astratt, jiġifieri diffiċli biex tagħmlu f'mamul pittorika. Allura hawnhekk għandna mara li qiegħda fuq ċerriet tad-deb u hi tirrippreżenta l-Knisja. Infatti hija magħrufa bħala simbolu ta' Ekklesja. U f'idea għandha qiegħda turi il-rappreżentant tal-fidi Kristjana. Ukoll quddiemha hemm żewġ żwiemel bojot, huma bojot biex juru il-fidi pura tal-Knisja u qed jiżhom il-simbolu tal-Knisja li huma il-ċwievet ta' San Petru. Quddiem hemm 4 allegoriji li jirrippreżentaw ċertu virtuwiet importanti, pereżempju il-karità, il-fidi u anka li tkun eroj tal-fidi Kristjana. Taħt ir-roti qed naraw qegħdin jafġu ċertu skjavi li jirrepreżentaw il-dnub, pereżempju l-vanità,
dak li huwa mammat juri dak li ma jrid xjara bħala fidi u hemm ħafna simboli żbieħ oħrajn. Nimmaġina infatti il-materjal li jintuża fihom irrendihom imprezzabbli daqskemm u fin u huma ta' daqshekk sostanzjali speċi ta' aha, u ma minħabba l-kwantità ta' kuluri differenti li fihom li ovvjament huwa ħafna iktar diffiċli biex jiġi woven. Ovvjament tista' timmaġina li bil-modija taż-żmien sofru ħafna wkoll iditirjaraw li huwa normali u l-iktar il-parti tal-ħarir. Infatti l-fondazzjoni bdiet proġett għar-restaw tagħhom li bdiet fl-2006 u s'issa għandna bejn wieħed u ieħor nofshom restawrati. Tajjeb, grazzi ħafna Cynthia talli kont magħna llum, minna ħadd tiegħi llum daqshekk niltaqgħu darb oħra għall-intervista oħra fil-Co-Cathedral ta' San Ġwan. Ciao ciao.